Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Kemm jinħaj jgħid il-mulej il-mewt tal-midneb jiena marriċ iżda joġobni li ħerġa' lura mitri ħażina u jibda jgħix. Tuni widen u wers u lejja jisimaw leħni u tieħdu r-ruħ. Bat namel ma'kom li jibqa' dejjem dini imħabti skont il-wedi. Minħajr remir ifidi mejta bla frott fi żmien nejxu il-kelma għax f'kidba sarraf jekk nirdew biha minħajr twemmin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-kol. It-tieni ħadd tar-Randan imqaddes lejl il-kbir. Issa li tħallna f'da s-santwarju għażiż, ejjew nidħlu fil-qalb tagħna. Hemmhekk nindunaw kemm għandna għax narfu l-ħtijiet, in-nuqqasijiet. Ejjew nitolbu lil Mulej jilqana kif aħna, jaħfrilna u jagħtina l-grazzja marbuta mal-ħajja tagħna u ma' din is-sena tal-Ġublew. Int salvazzjoni għal min jittama fik, Mulej ħnina. Inti tama għal min imut fidejk, Kristu ħnina. Int Elena tal-qaddisin kollha, Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti tridna nisimgħu l-ibnek l-għażiż. Itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek. Għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna, ħanitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-Mulej ħareġ l-Abram il-barra u qallu: ħares sewwa lejn is-smewwiet u wotti l-kwiekeb jekk għandek ħila tgħoddhom. U żied jgħidlu: hekk għad ikun nislek. U Abram emmen fil-Mulej u dan għaddulu b'ġustizzja. U qallu: jiena l-Mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kaldin biex natik din l-ard bwirt. U qallu Abram: Sidi, Mulej, kif inkun naf li se nirita? U wieġbu: ħud li oġla ta' 3 snin, moża ta' 3 snin, muntun ta' 3 snin, gamiema u ħamiema. U ħadlu dawn kollha u qasamhom min nofs, u kull nofs għedu bis-swit liħor, imma la safar ma qasamhomx.
u niżlu l-asafar tal-priża għal fuq l-ġsma mejtin, imma Abram gerrixhom lura. Iju niżla x-xemx waqaf fuq Abram nas qawwi u waqgħu fuqu biża' u dalma kbira. Meta x-xemx kienet niżlet u kien dalam, kien nur idaħħan u l-sin nar iżieġ qasmu minn bejn il-bċejjeċ tal-laħam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abram u qallu: lil nislek nagħti dill-art mix-xmara tal-Eġittu sa xmara l-ġdida, ix-xmara tal-Ewfrat, il-kelma tal-mulej. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Isma' mulej, leħen lajta tiegħi, ħenna lija u eġibni. Ejja qed f'qalbi, fittex il-wiċċi, jien wiċċek infittex mulej ngħidu flimkien: mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. La taħbix wiċċek minni, la twarrabx bil-erra l-qaddej tiegħek, inti l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix, Alla tas-salvazzjoni tiegħi ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tjieba tal-mulej, fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Filippin. Ħuti, ixbħu lili u ħarsu lejn dawk li jimxu skont l-eżempju li rajtu fina. Għaliex hawn ħafna dan qedtulkom bosta drabi, imma issa ntennijulkom bid-dmuħ f'għajnejja li dawn iġibu ruhom bħala dewwa tas-salib ta' Kristu. It-telfien għad ikun tmiemhom, Alla tagħhom u żaqhom, jiftaħru b'dak li misthom jistħu minnu u moħħhom biss fil-ħwejjex tad-dinja. Imma aħna pajżani tas-sema, minn hemm bil-ħerqa nistennew jiġi is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. U għad irid ibiddilna u jbiddlilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjus tiegħu, bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk intom ħuti li intom l-għoża u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħeħ fil-mulej maħbubin tiegħi. Il-kelma tal-mulej nroddu ħaj il-Alla, jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħi lilek Kristu. Gloria u tifħi lilek Kristu. Fis-sħaba kollha dawl leħen il-mister instema, dan hu ibni l-Aziz isemgħu lilu. Gloria u tifħi lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu il-Pietru, il-Ġwanni, il-Ġagbu u tala fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li huwa u jitlob id-dera ta' wiċċu tbidlet, il-bisu sar abjad bi bjuda li tammex u kien hemm żewġ tirġiel jitħattu miegħu, Mosè u Elija, li dderu fil-glorja jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ
f'Ġerusalem. Pietru u sħabu kienu mejtin binas, imma baqgħu imqajma u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ tirġiel li kienu miegħu. X'ħin dawn it-tnejn kienu se jinfirdu minnu, Pietru qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu 3 tinet, waħda għalik, waħda l Mosè, waħda l Elija. Ma kienx jaf x'qed jgħid. Waqt li kien qed jgħid dan, ġiet sħaba u għattithom u huma beżgħu kif daħlu fi sħaba. U minn ġo sħaba instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Għażiż, lilu isimgħu. Malli nstema' l-leħen, Ġesu sab ruħu waħdu u huma żammew iskiet u għal dawk il-jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw. Il-kelma tal-mulej bil-qari tal-Evanġelju nindafu mid-dnubit tagħna. Tlieta minn nies importanti, Pietru, Ġakbu u Ġwanni, kienu jassistu għal mumenti partikolari. Illum qegħdin jaraw il-Kristu sabiħ, aħna ngħidula it-trasfigurazzjoni u t-tieni ħadd tar-randan marbut ma' din id-dera sabiħa, il-wiċċ sabiħ ta' Ġesu li l-bniedem ifittex iż-sbuħija tal-wiċċ ta' Ġesu. Imma mbagħad se jgħaddu minn esperjenza fejn se jaraw dal-istess wiċċ sfigurat. Mela figura sfigurata, ma tarafiex. Interessanti li qabel jiġri dan, San Luqa jgħidilna dak li ma qrajniex illum x'qalilhom 8 ijiem qabel. Qalilhom min irid jiġi warajja, min irid ikun dixxiplu tiegħi, irid jerfa' salibu kuljum. U jgħidilhom li bin il-bniedem se jsib min jiġħdu, jisfigurah, jgħaddih mid-batija, jiġħdu, u mbagħad nafu mislub u jimut. Ejjew naraw kif ir-randan illum qed jgħidilna. Hemm il-possibilità li dak qed tara fik bħala xi ħaġa sfigurata iddejqek, tagħtik fastidju, bil-qawwa tal-Ispirtu talla nerġgħu nieħdu mill-ġdid iż-sbuħija li aħna tlifna. X'naraw sfigurat madwarna? Ġibu quddiem għajnejkom Gaza, dik li Trump irid jibdilha. Ġibu quddiem għajnejkom il-postijiet fejn hemm il-gwerra. Tista' tkun ir-Russja, tista' tkun l-Ukranja u pajjiżi oħra laqqas biss isemmuhom. Hawn xi 40 pajjiż li bħalissa qegħdin fi gwerra. Immaġinaw meta aħna sfigurajna id-dar komuni tagħna. U allura l-arja imniġsa, l-ambjent, il-ħolqien infarrak, l-ilma li nistgħu nixorb 1000 ħaġa oħra. Ikelli niklu li jista' jġib il-mart, jitrabba l-mart ġewwa fina. Xi ħaġa li aħna sfigurajnija. Imma mbagħad ninduna li madwari u nidħol taħt is-saqaf ta' dari u ninduna kemm fid-dar fejn ngħix, fl-ambjent fejn taħdem, l-iskola jew l-università li nifrekwenta, hemmhekk ukoll hemm affarijiet li jistonaw. Suppost ikunu sewwa imma huma sfigurati. Iktar u iktar Ġesu jixtieq li dik il-libsa bajda li llum rajna fuq Ġesu
u li aħna ħadna parti minna meta is-sema infetaħ, l-ilma niżel fuq rasna, tawna libsa bajda u dakinhar instema dak il-leħen, dan ibni. Din bil-Magħmudija saret binti l-Għażiża, l-istess kelmiet li jingħadu fil-Vanġelu tal-lum għal Ġesu. Ħbib tiegħi, ir-randan quddiem il-kurċifiss sfigurat jurina kif għandna nidħlu fina nfusna biex nindunaw xemm li jdejjaqna, jiskomodana, jiġifieri li jien ma nħossnix f'posti. Meta nħares lejh, jien ninduna kemm jiena midneb u ngħidlu kemm ħabbejtni, kemm batejt għalija, int li ma kellek l-ebda ħtija. U hemmhekk ir-randan bis-smieħ tal-kelma talla kif qed nagħmlu, partikolarment meta mmorru għas-smieħ tal-kelma talla fl-eżerċizzi mqazza, meta nisimgħu l-quddies bħalma qed nagħmlu bħalissa jew il-mixja tal-kelma talla fil-qari ta' kuljum, jien ninduna xemm ġewwa fija. Issa hemm xemm sfigurat il-wiċċ sabiħ ta' Ġesu illi Pietru, Ġagbu u Ġwanni issa qegħdin jarawh sabiħ u Pietru jgħidlu kemm hu sew li inti titlob għandek relazzjoni ma' Alla u aħna qed nieħdu minn din ir-relazzjoni sabiħa, minn dal-kuntatt sabiħ ta' dan Alla li huwa twajjeb, li huwa ħanin, li huwa sabiħ. Ħanispiċċa. Illum kellna qari li huwa żgħir, imma illi fih x'tasar, fih x'tifhem. F'mument minnhom San Pawl jgħid ixbħu lili għax jien nixbaħ lilu. U dik il-biċċa xogħol li għandna jekk nitlaqx mal-kurrent tad-dinja, id-dinja pagana jew l-istil sabiħ ta' Ġesu. Illi jaf biss iħobb, ma jafx ma jħobbx. Dan hu Ġesu tagħna. U jgħid hekk, waqt li qed nurikom il-Ġesu, se nerġa' niftħilkom għajnejkom. Qedtilkom bosta drabi. Imma llejla illum se ngħidulkom bidmuħ f'għajnejja. Għaw ħafna li qed iġibu ruhom bħala edewwa tas-salib ta' Kristu. Murġibu llum kemm iżid iktar wejt, kemm jagħti iktar wejt. It-telfin tagħhom tmiemhom, tħarsux lejn l-aħħarsija. Hawn minnu mitluf ta' 16-il sena, meta suppost fl-aħjar ta' żbuħitu u saħħtu u jgħidlek xbajt ngħix. Iwa xi trid, għandek ftit saħħa, għandek x'tiekol, għandek xbajt ngħix fader. It-telfin tagħhom għad ikun tmiemhom u jekk jien m'iniex paċi diġà qiegħed fit-telfin. Ma noqgħodx inħares lem meta nieħu l-pensjoni jew wara jew illum fejn jien? F'posti? Jew id-dwejjaq ħakimni? Jew ma nafx fejn se nagħti rasi? Jew għal kull ħaġa ta' xejn niżbel? U mbagħad jgħid Alla tagħhom żaqhom. Jiftaħru dawn in-nies b'dak li jmisshom jistħu bih, jistħu minnu. U moħħhom biss da San Pawl lill-komunità ta' Filippi. Moħħhom biss fil-ħwejjeġ ta' did-dinja. Imma tinsewx, aħna pajżani tas-sema pajjiżna, ċittadini. Saqajna fl-art imma qalbna fis-sema. Hemmhekk is-Salvatur tagħna, ir-Redentur tagħna, il-ħellies tagħna, il-feddej tagħna huwa Ġesu li jerġa' jlibbisna dik il-libsa sabiħa. Illum f'dan it-tieni ħadd għandna magħna żagħżugħ
ġej mis-seminarju, Anthony Joe. Ħuh mill-parroċċa tax-Xara din is-sena se jiġi ordnat saċerdot. Żewġ titfal jiltaqgħu fil-familja u 2 daħlu s-seminarju. Romlu minn missierhom ftit ta' snin ilu, imma ommhom baqgħet issostnihom u t-talb ta' tant familji baqa' jgħinhom. Illum Anthony Joe li huwa wieħed mill-10 seminaristi li għandna fis-seminarju tagħna. Tinsewx kors ta' 8-9 snin. Illum tara żagħżugħ jgħidlek jien se nimxi wara Ġesu. Hija deċiżjoni kuraġjuża. Hija deċiżjoni ġeneruża. Hija deċiżjoni li rċeviet fidi. Kemm hawn nies jitolbu għal vokazzjonijiet u jiġi l-jum tal-ħamis u jitolbu għas-seminarju, għas-seminaristi. Kemm Malta, kemm Għawdex, kemm madwar id-dinja. Xi tkun komunità mingħajr saċerdot? Issa jien hekk ħanagħmel appell imma ħajkompli ħqu. L-ewwel nett li ngħinu l-vokazzjonijiet. Ikollna l-qalbna l-vokazzjonijiet. Ix-xitan jagħmel minn kollox biex jaqtalna qalbna. Imma aħna nafu li Ġesu iħabbat fuq il-qalb tagħna u jgħidilna il-ħsad kbir, ħaddiema ftit, itolbu il-sit il-ħsad ħalli aħna jkollna min jaħdem fl-għalqa tal-mulej. Nammira l-familji, mhux biss il-familja minn ġej Anthony Joe, fejn ommhom tistinkax dawn iridu jikkontribwixxu huma. M'għandhomx ħlas ġej minn x'imkien ieħor. Tkun il-familja l-ewwel li tgħinek biex issir saċerdot. U hawnhekk nirringrazzjaw il-tant benefatturi li jgħinu lil dawn il-familji u li jgħinu lil qalb tħabbat ta' djoċesi li hija s-seminarju, il-fabbrika tas-saċerdot. Imma mbagħad ngħinu l-seminarju. Kull meta tgħaddu mir-Rabat jew kull meta tkunu r-Rabat Malta u għaddejjin minn tal-virtu jitolbu. Għax hemmhekk isir tagħlim, formazzjoni u formazzjoni holistika. Għalhekk idumu 9 snin. Holistika. Intellettwali, affettiva, spiritwali. Ħalli jkollna żgħażagħ, saċerdoti, intelligenti, mimli enerġija u imħabba għal Kristu għal Knisja u fuq kollox biex ikollna saċerdoti qaddisin. Ħanħalli f'idejn Anthony għax issa dak li nofru llum ħanofruh għas-seminarju. Nselmilkom, jien Anthony Joe Borch, kif qal Tajjeb Dunkarm, mill-parroċċa tax-Xara u ninsab fis-6 sena tal-formazzjoni tiegħi fis-seminarju. Kif isir ta' kull sena matul ix-xahar matul iż-żmien tar-Randan, fil-parroċċi kollha ta' Għawdex u fil-knejjes u fil-komunitajiet kollha ta' Għawdex issir ġabra li tmur bris is-seminarju. Din il-ġabra tgħin mhux biss lilna is-seminaristi sabiex inkomplu nistudjaw fl-istudju tagħna imma anke tgħin il-manteniment tal-post tas-seminarju li huwa post antik ukoll allura jieħu ħafna spejjeż. Imma l-aktar il-flus li ħatoffru llum immorru għall-formazzjoni tagħna. L-formazzjoni kif qal Tajjeb Dunkarm li tipprepara lis-saċerdoti ta' għada tal-adjoċisi tagħna. Min qabna nirringrazzjawkom f'ismi u f'isem id-9 sħabi l-oħra tas-seminarju din komunità żgħira imma sabiħa ħafna li fija naħdmu flimkien, nitolbu ħafna likom u nkomplu nħeġġukom sabiex titolbu għalina. Grazzi. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru.
imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missieru bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, l-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missieru mill-liben, li jum imweġġa fl-imkien mal-missieru mal-liben u tkellem f'hom il-profeti, Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ejjew issa nsejħu l-Ispirtu Santu biex jgħallimna u jqawwina nitolbu. L-ewwel talba tagħna tmur għall-Papa Franġisku. Flimkien ma tant morda u dawk li jikkuraw lil marit. Nitolbu partikolarment għalih biex ikollu saħħa spiritwali, ikompli jżomm il-fidi u l-għaqda tiegħu malla. Għal dawk li għandhom mart terminali, jgħaddu l-ġurnata fuq is-siġġu tar-roti. Għal professuri, t-tobba, in-nurses, dawk kollha li huma impenjati fix-xjenza medika biex ittaffu l-uġieħ u jsibu soluzzjonijiet mediċina għal mart kiefer bħalmi għal marda tal-kanċer. Għal dan nitolbu is-smana. Bl-interċessjoni tal-Madonna illum inkomplu nitolbu għal paċi għal kull wieħed u waħda minna, għal paċi fil-qalb u għal paċi fid-dinja. Nitolbu biex f'dan iż-żmien tar-Randan nagħmlu qrara tajba, nersqu ta' sikwit f'din is-sena tal-ġublew, ħanieħdu l-libsa, nitnatfu minn dak li qed jisfigurana u ngħaddu għal bidla sabiħa li kien hemm fil-bidu. Nitolbu l-eżistana mejtin biex il-mulejja tihom il-premju tal-ġenna. Nitolbu kif qalilna Anthony Joe, ejjew nitolbu għas-seminarju ta' Malta, is-seminarju tagħna, il-parroċċi tagħna, hekk mill-familji tagħna biex jibqgħu ikun hemm dilowża ta' sbuħija li tagħti qalbek, ħajtek lill-Alla kemm hu sabiħ. Li tħalli l-klim tiegħek ikun il-klim ta' Kristu u l-ħajja tiegħek fuq ixbija ta' Kristu. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula qaddisa Marija tlub għalina l-dewri issa fis-sija tal-mewt tagħna. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina, lejk mulej unut ta' jiswana, għalix damajna fin-nike. Henna lina mulej, henna lina, so benin mid-numjiet tal-imoti, nitolbuk trotti l-mafra tal-sara. Henna lina mulej, henna lina. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier illi jista' kollox. Il-vittma li se nofrulek mulej tnaddafna minn ħtijietna, taqaddisna fir-ruħ u fil-ġisem biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri tal-Għid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom
nerfo qlubna l-fuq. Zuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq mulej tajjeb ta' ġita salvazzjoni tagħna, dejjem kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna u ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxiepli fuq l-olja mqazza urihom is-sebħ tiegħu ħalli kulħadd jaraf tajjeb li l-glorja tal-qawmien għall-ħajja tinkiseb meta ngħaddu mill-passjoni, mid-tbatija u mis-salib kif xedu l-liġi u l-profeti. Għalhekk ninaqdu mal-qawwiet tas-sema, il-ħbieb li għandna fis-sema u flimkien magħhom infaħruk u bil-qalb flimkien intennulek qaddis mulej Alla tal-eżerċti, smewitu l-art mlija bil-glorja. Osanna fl-oli tas-smewiet. Osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, meta kien ser jingħataw minn rajħibati għal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċ, reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int bis-salib il-qawmin tiegħek. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li qed nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisku. L-Isqoftan Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Kull nhar ta' Sibt fil-għaxja nitolbu għal benefatturi, fosthom il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-Sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijak inħallilkom islim natikom islim tijaj tħarix lejn dnubietna iżda ħares lej il-fidi tal-knisja tijak. Għatja slim, għatja laqda li jinti trid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi. Nejdu fl-imkien u nibqgħu waqfin sal-ħin ta' tqarbin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenna għalina. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda. Ġesu tiegħi daqshekk l-għażiża minni gizlek dak ix-xewq kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer Ġesu tiegħi kellu l-ħila jerfa' idu fuq ħaddejn kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer Ġesu tiegħi ġismek imqaddes jien blaħina Tqarbina ta' xewqa u Ġesu jiena nemmen li inti tinsab tassew fis-sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fi ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħlqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħalli qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u waħfirli Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu tiegħi idejk minni fed dawk li msimer tal-ħatin kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħafer poplu tiegħi jgħidli fiex ħadd inqastek jiena ħaddi
jina. Illegitu ictecus halvaitek, fid desert bil manna inat maitek, al meu condannai, mas hasali in ti salvati. O poplu tiei, eid li fixqat in astek jina. Ali jien ġejt imsallab, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobina. Nadurawko Ġesu imberkuk. Nadurawko Ġesu imberkuk. Nadurawko Ġesu u imberkuk. Nitolbu bil-ħrara kollha rroddulek ħajr mulej għal din it-tqarbina li għamilna li bija minn din id-dinja stess tatina semm il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-Quddisa inżommu dak li xtaqet il-Madonna li jingħadu 3 Ave Marijiet nitlob għal kull wieħed u waħda minnkom. Naf li hawn nies li ġew apposta u jkollhom bżonn xi talba partikolari. Għalhekk wara l-Quddisa min ikun jixtieq minnkom, jixtieq forsi jippreżenta xi tarbija jew jitlob għal wild, jew jitlob xi grazzja jew jagħti ringrazzjament, nagħmlu mument żgħir fil-kappella fejn hemm il-kwadru devot u mirakolus tal-Madonna ta' Pino. U se nitlob għalik ukoll int li qiegħed issegwina mid-dar, mill-qrib jew mill-bogħod u li tgħidilna biex nitolbu għalik. Kull nhar terba' hawnhekk fid-9 ta' filgħodu fis-7 ta' filgħaxija kull nhar terba' rrandan il-pritka tal-eżerċizzi. L-erba' tħallux nhar l-erba' mingħajr il-quddies. San Giuseppe u Qaddiż kbir, siket immejja nonorawh f'dil ġurnata ta' 19 ta' Marzu li dis-sena taħbad ukoll l-erba' il-quddies fis-santwarju 7:30, 8:30, 10 u flaxija l-aħħar waħda fis-6:30. Għada ikonna l-vija sagra fuq ta' Ammar. Ninġabru għaw barra 3:30 imbagħad nitilgħu. Qed isir it-tindif tal-olja u anke l-istazzjonijiet min irid jgħin f'din il-kelmu lir-rettur Fader Gerard Buħaġar. Ukoll hawnhekk fuq l-artal tal-ġenb hemm il-qalb tal-karità li fiha nitfgħu l-offerti li jkunu frott is-sawm u s-sagrifiċċji li nagħmlu biex hekk ngħinu l-ħutna fil-bżonn. Grazzi għat-talb li tagħmlu għall-predikaturi, tlabkom il-ġimgħa l-oħra, issa kil bambini rejt fit-28 ta' Marzu ta' dan ix-xahar nkunu r-Redentur tal-Isla, nagħmlu l-Quddisa tal-Fejqan, b'talba għall-Fejqan u dik tkun fl-10 ta' filgħodu. L-Isla, il-Maltin li hawnhekk preżenti jew min jixtieq jingħaqad magħna, fl-10 ta' filgħodu propju fil-Knisja tal-Isla. Imbagħad fl-għaxija jkun hemm il-pellegrinaġġ nazzjonali. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li Ben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulejnija, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftija Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulejnija, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frotta ġuftija Ġesu. Grazzja minnija, il-mulejnija, imbirka inti fost il-nisa,
ونdirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Nsellmula Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. O Madonna ta'